Waslet il ovol taħa l-edizzjoni ta' din is sena tal-istrina maratona unika li kull 26 de -de ta' deċembru il-Maltin u l li jil-assir mill-1995 fuz dawk li għaddew l-appell taħħom f'din il-vesta ta' solidarieta kienem il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek li fl-imkema fl s-senjurati għaw fakkar kif dinija ġurnata speċjali fejn nasbu ftit aktar f'xulxin bil-kap tal-Partit Nazjonalista jistqar il lkoll nistgħu nagħmlu aktar biex ngħinu l-ħaddieħor. Ejjew nifmu li lkoll għandna responsabilità lejħutna. Il-koll għandu jimpurtana, jimpurtana minn ħaddieħor. U allura ma nibqgħux ma jienx nista' nagħmel iva, int tista' tagħmel ukoll. Jien nista' nagħmel ukoll. Il-koll nistgħu nagħmlu iktar. U l-lum nistaw naqbdu t telefon nistaw nċemplu, nistaw natu il-flus biex nafdaw l-l-estrina dan il-flus biex jisir il-ġit maħutna maltin Bernard Grek għal li dini għal-ġurnata li fijan sarfu li mħabba u li għanna l xulxin fazzjoni li t biex verament intejbu l-ħajja ta' xulxin fil-waqt li appella u kol donazzjonijiet. Il-messagġ ta' Monsini u Raċis Ofċarċ kien u ta' uguri u ta' ġranet biħ l-aktar għal-dawk li bħalissa et jiexu d-batija. Jina nifem li kull kontribuzzjoni ċkejk natana se ta' me kbar. Ed Edin nafdawa fidejkom imma edinu kol nil u tant bżonnijiet li forsi għalina ma jidrux, imma li għandhom bżon dik lajnuna speċjali, dik il-kura speċjali, għanet ja ninvestu fxibka ta' solidarieta fejn ma narawam mal ewel U għallura dan moment fejn nifmu li l-kontribuzzjoni ċkejkna ta' għanda missjoni kbira. Il-President ta' Malta George Vella għal danwa huwa jum ta' aqda nazzjonali fejn l-inġabru għallana ħari biex nejnu il-dawk l-aktar fil-bżon. Dal-fond huwa karuz kbir li nirreferu għalih bħala il molta Committee Chest Fund illi sfortunatament ħafna ikollhom il-bżon li jduru għalih biex jisibu għajnuna f'momenti diffiċli ta' ħajjithom u d-momenti oħra li huma ħafna drabi kawzati mill-mart ovvjament bħal President ta' qabli, kommessi jiena u Mirjam 100% li dal fond u din il-Committee Chest Fund intu għal attenzjoni kolla, għalli huwa obbligu, obbligu kbir ħafna li jafdanna fidejna l-poplu Malti, biex naraw li kull euro li jidħol jieġim assam kif suppost. Dinija ir-raba istrina taħt il-patroċinju tal-President George Vella Intant fil-ftuħ tal-istrina kien hemm il-Prim Ministru Robert Abela illi tenna l bħala poplu f'dan il-mument n naqdu biex ninu kemmni fil-ħul dawk li fix li ġejjin se jkunu qed isibu qudiem wiċċhom dibatija u Mart. L-istrina din is-sena kienet preżenti mill-ġdid ukoll f'Għawdex fejn it-telet inizjattiva fil-Arandel fir-Rabat attivitajiet minn skejjel u entitajiet għawċin.

Matul il-jum kienem ħafna dawk li rispondew għall-appellu li minn djarom għamlu donazzjonijiet tagħhom fil waqt li entitajiet kbar marru fil-kumple sportif taħal Kirkop biex jamlu l-otja taħħom. Fos dawn kienem prezenti u kol delegazzjoni tal partit Nazjonista imexija mill viċi kap tal-Partijt Nazjonista l-Eksperiċi Kalaxone. L-istrina tista tkun dik il-risposta li tenata li l-familji fliktar moment diffiċli li jaf jaraf fl fliktar moment li ma t-istenniex kem missa istrina jirna tkun din ir risposta dependi fuqna l-kol il-lum. U l-Partit Nazjonalista jirraqat bal-pija ta' soċieta maltija biex natu u kol la' poċtana. Fus dawk li kienu t-jirġibu donazzjoniet tu l dan il-jum, kienem u kol t-fall li kellom bżon lajnuna tal-istrina matul is snin li għaddew u l-ħafna minnom fiqu grazzi għal-kura l-irġevew.